dħalt persuna li kont vera mweġġa u mkissra u ħriġt minn hawn totalment differenti fis-sens li tajjeb ħafna, sibt lili nnifsi, bdejt qisni ħajja ġdida, ħassejt li jiena ħajti importanti li ngħix nibqa' ngħix, mhux nibqa' naħseb fuq il-tbagħdija li għaddejt minnha. Naf li the way forward hija aħjar milli għaddejt u speċi tallimt nieħu ħsieb tiegħi nnifsi iktar ukoll minn affarijiet li u nies li madwari li jiswewni ta' denni flok ġid tallimt inwarrabhom, tallimt nevalwa il-boundaries tiegħi wkoll. Jiġifieri llum ngħid imnalla ġejtaw, imnalla sibt il-dan nies li sibtaw għax għandi familja oħra, ħabieb ukoll għamilt il-ħbieb minn hawn. Kliem dirett minn fom żewġ nisa, vittmi ta' kriminalità li użaw is-servizz tal-Victim Support Agency. Din l-aġenzija tidħol fix-xena wara li jsir rapport lill-Pulizija. Il-professjonisti tal-aġenzija joffru l-għajnuna u meta tiġi aċċettata jitfassal programm ta' terapija b'laqgħat konfidenzjali ma' counselors. It-terapija tippermetti li l-professjonisti jidħlu aktar fil-fond emozjonali tal-esperjenza tal-vittmi li jkunu akkumpanjati wkoll fil-qorti meta jiġdu. F'laqgħa informali ma' persuni li użaw dan is-servizz, il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li l-ħidma tal-Victim Support Agency waslet biex il-vittmi tal-kriminalità qegħdin jersqu aktar lejn is-servizz wara li jiġu avviċinati mill-Aġenzija. Qal li dan jirrifletti l-ħidma li qed issir biex is-servizz jersqu dejjem aktar lejn is-soċjetà. Fakkar f'servizzi oħra bl-istess san, fosthom dak li jingħata mill-ħabb f'Santa Luċija lill-vittmi tal-vjolenza domestika. Il-Ministru Byron Camilleri qal li l-Gvern huwa impenjat isaħħaħ dawn is-servizzi għal ġid tal-komunità.